Ħalaxa se jittrasforma f'ċentru ta' mużika live bi tliet serati spettakolari ta' Summer Last Music Festival li se jsir fuq 3 ijiem fix-xahar id-dieħel fiż-żona tal-Għaxaq Grounds propju bis-swit il-pjazza ewlenija tar-Raħal. Waqt li l-aħħar preparamenti jinsabu għaddejjin għal dan l-avveniment li jiftaħ l-istaġun sajfi b'mod grandjuż u b'artisti oħrajn rinomati, tkellimna ma' Frank Zammit f'isem l-organizzaturi l-Għaxaq Music Events. Għal darbohra f'Għalaxaq serġa' jsir il-kunċert Summer Last ħajsir fid-9 fl-10 u fis-16 ta' Mejju. Ser ikollna artisti internazzjonali fosthom Chris Norman fid-9 ta' Mejju u Gigi D'Alessio fl-10 ta' Mejju. Dawn il-kunċerti se jiġu offruti lil poplu Malti fejn f'kull kunċert ser ikollna area fejn dak li jkun jista' jattendi b'xejn u jagħti donazzjoni li ma' donazzjoni mbagħad tingħata għal Darbjorn. Il-festival jiftaħ il-ġimgħa 9 ta' Mejju b'serata mmexxija minn Chris Norman, il-vuċi leġendarja tal-grupp Smokey. Waqt il-kunċerti hawn l-udjenza mistennija tgawdi minn kanzunetti magħrufin sew bħal Living Next Door to Alice, O Carol u ħafna oħrajn li komplew jagħtu isem lil Smokey mal-erba' tirjaħat tad-dinja. Dakinhar il-band Different Minds tiftaħ is-serata segwita minn warm-up minn DJ Elixirek waqt li DJ Pier Cordina jala il-lejla. Is-serata tas-Sibt 10 ta' Mejju se tkun iddedikata lil mużika Taljana fejn Gigi D'Alessio b'karriera b'saħħitha u ħafna suċċessi jagħti spettaklu wkoll mill-qalb. Il-pubbliku se jgawdi minn diski bħal Non Diri Mai u Napule fost oħrajn. Ivan Grekki mal-band tiegħu jiftaħ is-serata b'DJ Ziggy jagħti l-aħħar ħajja lil din is-serata tal-festival. Il-ġimgħa 16 ta' Mejju l-festival jalaq b'lejla iddedikata disajnijiet parteċipazzjoni internazzjonali minn Alice DJ, Ice MC u Emma Hewitt. Din is-serata se tkun b'xejn iżda se jkun hemm ukoll VIP area għal dawk li jixtiequ jixtru il-biljetti minn showshappening.com. Minn barra l-mużika l-festival għandu dimensjoni soċjali bi ġbir ta' fondi għal Darbjorn. Waqt l-edizzjonijiet preċedenti nġabru aktar minn 70,000 euro din is-sena, lan jibqa' li ssir differenza fil-ħajja ta' min għandu bżonn. Dan kollu qed isir bl-appoġġ tal-Kunsill Malti għall-Arti Festivals Malta u l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, waqt li aktar dettalji jinsabu fuq il-paġna ta' Facebook ta' Summer Last Music Festival li tiġi aġġornata kuljum. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici iddeskriva dan l-avveniment bħala pjattaforma kemm għall-artisti Maltin kif ukoll għal dawk barranin. Jiena nemmen li minn din l-attività ġid biss joħroġ ħafna ġid għaliex it-talent lokali fantastiku li għandna jiena ta' pjattaforma biex jeżebix it-talent jew quddiem folol ta' nies li jmorru fil-ground saħalaxa. Joħroġ ukoll il-ġid għaliex il-Maltin u t-turisti, għax nara ħafna turisti f'daw il-konċerti, kunu jistgħu jgawdu minn talenti lokali u barranin li jiġu